Ma kienx approvat żvilupp ta' 7 pixxini flimkien ma' bini li kellu jsir fuq art agrikola b'kobor ta' 1700 metru kwadru fis-Sannata Għawdex. L-applikanti ngħata biss permess li jibni 25 appartament fuq żona permessibbli għall-iżvilupp. Din id-deċiżjoni ngħatat mill-Bord tal-MEPA waqt li kien qed jiddiskuti applikazzjoni ta' żvilupp barra l-parametri stabbiliti bil-post propost li huwa aċċessibbli miż-żewġ sqaqin ta' triq il-kbira fis-Sannat. Il-Bord ħadin id-deċiżjoni minkejja li fl-2014 kien permessibbli li jinbnew pixxini fuq art barra mill-iżvilupp. Hija din l-art ta' warajja li fuqha kien hemm applikazzjoni biex jinbnew 7 swimming pools iżda li l-MEPA rrifjutat f'deċiżjoni li ħarset l-art barra miż-żona ta' żvilupp. F'applikazzjoni separata l-Bord tal-MEPA ta' permess biex Palazzo Zammitello jiġi konvertit f'butik hotel fil-Belt Valletta. Bekk il-binja se tiġi restawrata u tidher estetikament aħjar mill-qagħda preżenti. L-applikazzjoni biex isir it-tibdil strutturali meħtieġ diġà kienet approvata mill-Awtorità tat-Turiżmu Maltija, iżda kien hemm problema dwar il-permess għas-solar ta' fuq. Il-MEPA kkunsidrat il-fatt li l-binja l-ġdida tal-Butik Hotel xorta mhux se tkun ogħla mill-bini tal-BOV li hemm fil-qrib. B'6 voti kontra 3, il-MEPA approvat din l-applikazzjoni bl-applikant jista' jibni l-massimu ta' kmamar li inizjalment talab għalih.